Ftit tal-ħinilu għadni kif tajt ittra l-kap tal-Partit Nazzjonalista u kap tal-Oppożizzjoni Adrian Dalija fej fih wara li eżaminajt iċ-ċirkostanzi u iżint dak kollu li kienet jingħad u dak kollu li ġara bejn nhar il-ġimgħa, bejn il-ġimgħa li għaddiet u llum informajtu li jiena wara l-elezzjoni tal-eżekuttiv li fija ġie deċiż li jiena nkun co-opted fis-siġġu vakat flok David Stellini, jiena mhux se nieħu dan is-siġġu parlamentari għaliex nemmen li fiċ-ċirkostanzi il-Partit Nazzjonalista jeħtieġ li jeżamina dak li għandu qudiemu, jara kif jista' iġib l-elementi tajbin fil-partit, flimkien jaqqat il-partit u anke mill-partit ukoll jagħmel eżami ta' kif jissaffa minn ċertu elementi li l-partit xakluh waqfuh milli jimxi l-qoddim matul is-sentejn li għaddew. Jiena din id-deċiżjoni ħatta fl-interess tal-Partit Nazzjonalista biex il-Partit Nazzjonalista jimxi l-qoddim, jingħaqad u jħares il-qoddim u jkun kemm oppożizzjoni effettiva kif ukoll eventwalment gvern alternattiv. Jiena għalhekk poġġejt li l-nifsi għad-dispożizzjoni tal-kap tal-partit biex nibqa' nagħti s-servizz fih dan il-partit, imma fl-istess ħin infurmajtu li jiena s-siġġu li fl-elezzjoni ta' nhar is-Sibt ġie vakat minn David Stellini u jingħata lili f'elezzjoni demokratika, jiena dak is-siġġu fil-Parlament minix se nieħdu, minix se mmur biex nieħu l-ġurament tal-ħatra, għaliex nemmen li l-Partit Nazzjonalista u b'mod partikolari anke il-kap tal-Partit Nazzjonalista jeħtieġ li fiċ-ċirkustanzi ikollu sitwazzjoni li tiffoka fuq il-partit kif ukoll fuq il-partit fl-oppożizzjoni u kif il-partit jista' jimxi l-qoddim. Jiena rajt dak kollu li kien qed jiġri, eżaminajt dak kollu li ntqal kemm fl-eżekuttiv kif ukoll anke mill-membri tal-eżekuttiv u l-membri tal-grupp parlamentari fuq barra fis-social media u lill-media u derli li fiċ-ċirkustanzi jiena għandi nagħmel sagrifiċċju personali u ma nieħux dan is-siġġu parlamentari.